Matul is-sena tal-2021 il-kumpanija Go kellha dħul ta' aktar minn 193 miljun euro. Dan ifisser żieda ta' 8 miljun u nofs euro fuq is-sena ta' qabel. Fi stqarrija l-kumpanija Go qalet li żiedet b'0.7% id-dħul mill-operat fil-qasam tat-telekomunikazzjoni u dan għaliex kien hemm tnaqqis sinifikanti fl-użu tar-roaming internazzjonali. B'hekk l-investiment ta' Go ta' aktar minn 50 miljun euro sarraf f'aktar valur. Kien grazzi għal dawn ir-riżultati li l-bord tad-diretturi tal-kumpanija Go iddeċidew li jirrakkomandaw dividend finali ta' 9 ċentesmi għal kull sem. Dan flimkien ma' interim dividend ta' 7 ċentesmi għal kull sem li tħallas fil-31 ta' Awwissu tal-2021. B'hekk it-total ta' dividends li tqasmu għas-sena finanzjarja 2021 se jkun ta' 16 ċentesmu għal kull sem. Fl-istqarrija l-kumpanija ħabret li d-dividend finali għas-sena li spiċċat 31 ta' Diċembru tal-2021 se jitħallas lill-azzjonisti nhar il-ġimgħa 27 ta' Mejju ta' din is-sena. Il-kap eżekuttiv tal-kumpanija Go, Nikhil Patil, spjega li s-sena li għaddiet kienet waħda straordinarja li kellha impatt sinifikanti fuq il-livell ekonomiku u soċjali. Minkejja dan u stqar li l-kumpanija baqgħet b'saħħitha tant li rnexxielha tikseb riżultati finanzjarji pożittivi u temmjejt li l-kumpanija se tkompli tinvesti biex iżżid il-ħidma tagħha u tnaqqas l-impatt fuq l-ambjent.